Illum ninsewit mitna anfalu lilulej tal-ġid li jagħmel magħna fejn ma jonqosna xejn. Ninsewit lulejja nitbismu għal-liċej. Ninaqtu ħaġa waħda illum jum il-mulej, illum jum Alla tagħna lilu nagħtuh kull ġid bħallum fuq mewt-setana Kristu ħareġ Isem tal-Missieru tal-Ibn tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sina Ġesu Kristu li mħabba tal-la u laqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. U l-odwa tajba llum jum il-mulej, il-ħutna kollha, l-komunità parrokjali tagħna ta' taxbix u l-dak kollha qegħdin isegwuna minn fuq il-Facebook. Kif ukoll mod speċjali lil dawk kollha li huma morda fl-isptarijiet jew ġewwa djar. Tolbu l-mulej biex ikompli jagħtihom il-faraġġ u l-imħabba tiegħu. Noffru wkoll din il-Qudiesa r-Ruħ Elija Borġu Bonaċi. Ngħidu flimkien nisqa' l-Alla li jista' kollox u li jkun utli li jiena għdilt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil u bil-ħallejt mill-ħiliet. Tiegħi l-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Immazza Marija dell-Verġni, lill-Anġli l-Qaddisin kollha u lilkom uti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-nubitna u jwassalna għall-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Glorja lill-Alla. Glorja tas-Smewliet u paċi fl-art il-bnedmin tal-ħida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, naduċir. Irrodulek ħajr għal-glorja l-glorja tiegħek. U li Alla sultan tas-sema. Alla missier li jista' kollox. U li Ibn waħdini Ġesu Kristu. U li Alla ħaruf tagħna bin il-missier. Int li tneħħi n-nubiet tad-dinja minn għalik. Int li tneħħi n-nubiet tad-dinja ilqa' it-tab tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier minn għalija. Għaliex inti waħdek qaddis. Intu waħdek mulej, intu waħdek fil-għola Ġesu Kristu ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla li tista' kollox għamel li niċċelebraw b'ħerqa kbira dawn il-ġranet ta' ferħ li fihom qegħdin nagħtu ġieħ lill-mulej li qam mill-imwiet. U għatina li l-istess semmil tagħna ikun xhieda ta' ġrajja li qegħdin infakru. Ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Ktieb tal-Atti tal-Apostli. Dak iż-żmien Filippu niżel f'belt tas-Samarija u x'għandha lil Kristu lin-nies tagħha. Il-folor tan-nies prema waħda kienu jqogħdu attenti għal dak li kien jgħidilhom Filippu meta kienu jisimgħu u jaraw il-mirakli li kien jagħmel. Kien hemm nies maħkuma mill-ispirti ħżiena u dawn għajjad kbir kienu joħorġu minn ħafna minnhom. U ħafna nies oħrajn mifluġa jew zuqu kienu jfiequ u kien hemm ferħ kbir f'dik il-belt. L-apposti li kienu Ġerusalemm semgħu li Samarija laqgħet il-kelma tal-Alla u bagħtu hemm lil Pietru u lil Ġwanni. Dawn niżlu hemm u talbu biex dawk li jemmnu jirċievu l-Ispiritu Santu għax l-Ispiritu Santu kien għadu ma niżel fuq ħadd minnhom.
Imma kienu tagħmlu biss f'isem il-Mulej Ġesu. Imbagħad l-Apostli għedu idejhom fuqhom u huma rċevew l-Ispiritu Santu. Il-kelma tal-Mulej. Għas-sant responsorjali ngħidu Alleluja, Alleluja, Alleluja. Għajtu bil-ferħ lill-Alla, bnedmin tad-dinja kollha. Għandu s-sekk ta' ismu, x'għandu s-sekk u t-tifir tiegħu. Għajdu lill-Alla, kemm inti tal-biża' f'familjek, flimkien, Alleluja, Alleluja, Alleluja. L-art kollha tagħtik qima, tannijek u tanni lill-ismek. Ejja waraw l-emejjer ta' Alla, tal-biża' f'Emilju fost il-bnedmin, flimkien, Alleluja, Alleluja, Alleluja. Biddel il-baħar fart nixfa, għaddew bil-mixin minn nofs ix-xma. Għalhekk nifirħu bih u jissartan bil-kobor tiegħu għal dejjem, flimkien, Alleluja, Alleluja, Alleluja. Ejjew, issimgħu ngħidilkom, intom il-koll li tibżgħu minn Alla, ngħidilkom x'għamel miegħi. Imbirek Alla li ma warrakx it-talba tiegħu, ma warrakx minn fuqi it-tiba tiegħu. Flimkien, Alleluja, Alleluja, Alleluja. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pietru Apostlu. Eżiż, il-Mulej Kristu qazzu qalbkom. Kunu dejjem lesti biex tagħtu tweġiba lil kull min jitlobkom il-għala it-tama li għandkom. Imma wieġbu bil-ħelwa u bir-rispett. Żommu safja l-kuxjenza tagħkom biex meta jgħidu fuqkom dawk stess li jkasbru l-inġiba tajba tagħkom fi Kristu ikollhom għal xiex jistħu. Jekk din tkun ir-rida ta' Alla, aħjar tbagħti għax tkun għamilt it-tajjeb milli għax tkun għamilt il-ħażin. Għax Kristu wkoll miet darba dejjem minħabba b'nubiet, u li kien ġust miet għall-inġusti biex irressaqhom lejn Alla. Immot il-mewt fil-ġisem, imma ħa il-ħajja fl-ispirtu. Il-kelma tal-Mulej. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Jekk xi ħadd iħobbni, iħares kemm tiegħid il-Mulej u missieri jħobbu u aħna niġu u nagħmlu għaddu. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Il-Mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: jekk tħobbuni ħarsu l-mandamenti tiegħi. U jiena nitlob lill-Missier li hu jibgħatilkom difensur ieħor biex jibqa' magħkom għal dejjem, l-Ispirtu tal-verità li d-dinja ma tistax tirċevih għax hija la tarah u lanqas tarfu. Iżda intom tarfuh għaliex jagħmar magħkom u huwa fikom. Ma nħallikomx il-tiema, nerġa' niġi għandkom. Ftit ieħor u d-dinja ma taranix aktar, iżda intom qatt tarawni għax jiena ngħix u intom ukoll qatt tgħixu. Dak il-jum intom tarfu li jiena f'missieri u intom fija u jiena fikom. Min iżomm il-mandamenti tiegħi u ħarishom, dan hu li jħobbni, u min iħobb lili iħobb ukoll il-Missier, jiena wkoll inħobb nuri lili innifsi. Il-kelma tal-Mulej. Tifhir lilek Kristu. Mistoqsija li nagħmlu quddiem il-Vanġelu tal-lum hija min hu l-Ispirtu s-Santu. Diffiċli li tagħti risposta. Mal-Vanġelu li smajna jgħidilna il-Missier ilhom Ġesu, il-Missier jagħtilkom difensur.
Importanti il-kelma jagħtikom għaliex l-Ispiritu Santu huwa rigal. Huwa rigal ta' mħabba għalhekk San Ġwan jgħid Alla hu mħabba. Alla jagħtina dak kollu li hu. Alla li ta' kollox lill-bniedem. Tidher għalhekk il-ġenerożità ta' Alla. Alla li jingħata lill-bniedem biex jibqa' miegħek għaliex m'hemm xejn li jista' jimlilna qalbna fil-ħajja jekk mhux hu. Qalb vojta huwa għalija. Qalb vojta ma tafx tħobb. Qalb vojta tibsa tħobb. Niftakru li aħna tazzi żgħar. Aħna tazzi żgħar li fihom Alla jimlina bl-imħabba tiegħu biex jagħtina l-ferħ tiegħu. U dan hu l-Ispirtu ta' verità. Dak id-dawl li jdawwal lil qalbna u jurik min hu Ġesu. Jurik min hu l-bniedem. Ġesu min hu? Nieħdu l-beatitudni li huma Ġesu Kristu nnifsu. Mhumiex liġi ma' Ġesu għexhom. Kienu ħajja fih. Kieku ma kienx jolqod il-qalb tal-bniedem. Dak huwa l-Vanġelu. Il-persuna ta' Ġesu. Għalhekk meta xi ħadd li Ġesu kien jgħidlu x'nagħmel biex ikolli l-ħajja ta' dejjem. Ġesu kien jgħidlu ejja warajja. Ġesu kellu qtusija li ħadd ma seta' jimmaġina. Ġesu li qatt ma talab maħfra lill-Missier. Imma kien jgħidlu infaħrek Missier. U aħna lkoll imsejħin biex inkunu għajkli. Kemm sabiħa meta inti tara għajkla ttir fis-sema. Taffaxxinak. Il-għajkla taffaxxinak meta tara ttir fis-sema. Għax huwa importanti li inti ma tgħix għalik innifsek, imma li inti tgħix l-oħrajn. Jekk inti tgħix għalik innifsek tmut. Jekk inti tgħix għall-oħrajn tieħu l-ħajja. Aħna kif qalilna Ġesu, intom fija u jiena nibqa' fikom. U inti tgħix u aħna ngħixu jekk hu jgħix fina. Bħal fera maquda mazzok. U hekk ħajtek issir ġenna minn din l-art. Inti tagħti xhieda ta' Ġesu illi jgħix fik. Għaliex il-Kristjaneżmu mhuwiex kliem, mal-Kristjaneżmu huwa li inti temmen il-persuna ta' Ġesu. Il-Kristjaneżmu jidher fik u nkunu xhieda tiegħu jekk ikun imsaħħaħ bil-mod ta' kif aħna ngħixu r-rida tagħna ta' Ġesu f'ħajjitna. Għalhekk nitolbuk mulej illum Ġesu biex dan l-Ispirtu tiegħek li hu Spirtu ta' qawwa jidħol fil-qalb tagħna, jidħol fil-familji tagħna, jidħol fil-ħajja ta' kull bniedem u jista' jimlina bil-barka tiegħu, bil-imħabba tiegħu u nġarbu l-ferħ paċi tiegħek. U nfaħħar Ġesu Kristu. Ejjem ikun infaħħar. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-ard. Dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. F'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini tgħallem. Nissem il-Missier qabel kull żmien. Alla dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Nissem mhux magħmul tra waħda mal-Missier u bih sar kollox. Iżel mismewliet għalina l-medmin u għall-fridwa tagħna. U għal-ġisem is-seta tal-Ispiritu Santu
imma li jabel ġlil sar bniedem. Talbu ħalina bata taħt Ponzju Pilatu nietu difnuh. u U fit-tielet jum għamel bejn wid skont il-kodba mazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq il-ħajjin u l-mejtin. U s-saltina tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispirtu Santu mulej li għati l-ħajja li ġej minn Missier u mill-Iben, jum u werġa' flimkien mal-Missier u mal-Iben u li tkellem fom il-profeti. U fil-Knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nisqarba mogħdija waħda l-maħfra tad-nuriet u nistenna l-qawma il-nuriet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Aħna u rroddu ħajli l-Alla llum għaliex għoġbu jsawa fina l-Ispirtu Qaddis tiegħu u jwettaqna bid-doni tiegħu nitolbuh u ngħidulu ibgħat l-Ispirtu tiegħek u ġeddidna. Ibgħat l-Ispirtu tiegħek u ġeddidna. Ibgħat mulej l-Ispirtu tal-erf u tad-den fil-Knisja biex tmexxi l-poplu tiegħek fit-triq tal-qdusija u tal-verità. Ibgħat l-Ispirtu tiegħek u ġeddidna. Ibgħat mulej l-Ispirtu tal-għaqal u tal-qawwa fuq kull min għandu xi seta' fid-dinja biex verament iħabbrek għaslim u laqta fost il-bnedmin kollha nitolbu. Ibgħat l-Ispirtu tiegħek u ġeddidna. Ibgħat mulej l-Ispirtu tiegħek li jagħti l-ħajja biex iwassal għall-ħajja ta' dejjem lil ħutna il-mejtin kollha nitolbu. Ibgħat l-Ispirtu tiegħek u ġeddidna. Ibgħat mulej l-Ispirtu tal-biża' tiegħek fuq dawk li huma berdejn fis-servizz tiegħek ħajntebħu bil-qagħda tagħhom u jitħeġġu b'imħabba għalik nitolbu. Ibgħat l-Ispirtu tiegħek u ġeddidna. Mulej Alla li tista' kollox ibgħat mis-sema l-Ispirtu Qaddis tiegħek id-difensur biex iħarisna minn kull tiġrib jgħallimna sewwa u jagħmilna tempju tal-glorja tiegħu bi Kristu Sidna. Amen. Nofru dan mulej ħobsu mbit mulej tan natuk. Ħobsu mbit mulej il-qadan tar-rigal ta' ħobsu mbit. Il-ferħtan allum u mulej malem tan allum u mulej u ħajjitna allum u mulej mar-rigal ta' ħobsu mbit. Tolbuħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna jkun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Il-qamu lej minn idejn is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Jitla' quddiemek mulej it-talb tagħna flimkien mal-offerta li qegħdin nagħmlulek biex issa li jogħġbok naddafta minn ħtijietna nitħejjew b'ħajja tajba għas-sagramenti tal-ħnina tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Jgħu wkoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa b'xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nisqarru l-glorja tiegħek. Iżda ferħabbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaluf tal-għid tagħna. Huwa qeret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk dan il-feħ tal-għid imxerred ma' kullunkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bilena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jinżjulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Wassalna fil-għoli tas-semewwiet. Imbierek ġej fis-sem il-mulej, wassalna fil-għola tas-semewwiet.
Qaddis tassew int Mulej inti l-għajni ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidina Ġesu Kristu, illi meta kien se jingħata biex minn raj jibgħati ħal-ħobs ratti l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħ l-kalċi reġa' ratti l-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dunubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek Mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra li xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li neħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Dakar Mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqha fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Dakar fil-qaddej tiegħek Elija Bush Bonaċi li inti jogħġbok issejjaħlu għal għandek minn din il-ħajja, dakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina lkoll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mazza u Malla Marija mal-Apostli ma' San Ġwan tas-Salib u mal-Qaddisin kollha illi jgħixu fil-ħbiberija miegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel illi magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu flimkien it-talba lil Mulej Ġesu għallimna għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti bismewit Jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tridin fis-semma u fl-ard. Obsna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dunubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la tdaħħalniex fit-tiġrib iżgħisna mid-deni. Eħlista nitolbuk Mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax hija li jassalna l-qawwa u l-glorja dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek, inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek.
Għatija slim u laqda li inti trid fiha, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Ijak ukoll. Nagħtu din il-paċi lil xulxin. Paċi magħkom ilkoll. Għaruf Alla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Għaruf Alla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Għaruf Alla li tneħħi d-nubit tad-dinja għatilna paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi d-nubit tad-dinja, ħin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Lej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun minn fejn. Jien flimkien nagħmlu it-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq is-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Intaf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqak ġewwa fija sagramentalment. Nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nittama fik, u nibqa' inħobbok għal dejjem Amen. Sa ninaqdu mal-Papa għal din it-talba. Missier Eterni tista' kollox, il-kien tagħna f'kull periklu. Lejk aħna nduru meta nkunu imħabbtin u mtaqlin għax inti sserraħna. Bidi nitolbu biex tħares b'kompassjoni u dawk mill-quta. Għati Missier Etern lill-mejtin u farraġ lill-imnikta. Ejja il-morda. Serraħ fil-qalb il-moribundi. Kun ta' saħħa għal-ħaddiema tal-kura tas-saħħa u werf għal-mexxejja tagħna. Għatina nitolbuk il-kuraġġ li nilħqu lil dawn kollha fil-bżonn b'imħabba. Sabiex flimkien inkunu nistgħu nagħtu glorja lill-isem qaddis tiegħek. Amen. Sellmu flimkien lil Marija billi ngħidu Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Alla, itlob għalina midilmin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nitolbu.
U Alla ta' dejjem li tista' kollox inti ġġeddidna l-ħajja ta' dejjem bil-qawmin ta' Kristu mill-imwiet, kattar fina l-frott tal-misteru tal-għid u imla rruħna bil-qawwa tal-ikel li jsalvana bi Kristu sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajl lill-Alla. Il-ħlewa ta' miju, Ottana Marija, o kelli doħleju, dak ismek sabir, kem toħroġ qawwija, din kelma min qalbna, bit-tama li talbna. Jatik la paċir, in